Minkejja li għandhom xi forma ta' diżabilità, 34 persuna qed jirċievu taħriġ fiċ-ċentru mħejja apposta għalihom fl-Imtarfa. Dawn jiffurmaw parti mill-150 persuna li bejn din is-sena u s-sena d-dieħla qed jipparteċipaw fi proġett immexxi mill-Korporazzjoni tal-Impjiegu u t-Taħriġ flimkien mal-Inspire. Martes De Guara, parteċipanta f'dan il-proġett, spjegat x'tagħmel fiċ-ċentru tal-Imtarfa. Nagħmel xi xogħol u nsib xi xogħol li huwa afdat għalija. Dan il-proġett qed jara l-kontribut ta' 21 kumpanija differenti. Ruben Kuxkieri minn Safert Systems jitfa' dawl fuq il-ħiliet tal-persuni involuti. Proġett bħal da qed joħroġ il-verità li huma persuni b'kapaċitajiet speċjali. Rosalie Tanti minn Vodafone fissret għal xiex qed iwassal dan il-proġett. Biex nejnu nies b'abilitajiet differenti, inħarġuhom fuq id-dinja tax-xogħol biex jumejn oħra għalihom ma tkunx triq diffiċli biex jidħlu f'din id-dinja tax-xogħol. Kuxkieri spjega l-pożittiv li qed joħroġ minn dan il-proġett. Anki ħaddiema oħra li qed jaraw l-integrazzjoni ta' daw il-ħaddiema fostna qed jifhmuma wkoll il-kapaċitajiet ta' dawn in-nies bi bżonnijiet speċjali u allura wkoll li għandhom kapaċitajiet speċjali. Maria Bartologalia mill-ITC spjegat kif hemm numru ta' kumpaniji li qed jibgħatu x-xogħol fiċ-ċentru, filwaqt li oħrajn qed jipprovdu t-taħriġ fil-bini tagħhom stess. Arjena Tart mill-Inspire fissret li dan il-proġett huwa maħsub li jbiddel il-mentalità u jiżdiedu n-nies b'diżabilità li qed jaħdmu. Fil-jum ta' tnejn żaru lil parteċipanti waqt il-ħidma tagħhom il-Ministru Evarist Bartolo u s-Segretarji Parlamentari Ian Borch u Justin Caruana. Hawn sar magħruf li ċ-ċentru se jibda jaħdem mill-imsida sal-aħħar tas-sena. Intant, Rosalie Tanti għamlet appell lil kumpaniji oħrajn. U nħeġġeġ iva kumpaniji oħra biex jipparteċipaw f'dan il-proġett għax fl-aħħar mill-aħħar ħajkunu qed jieħdu l-benefiċċju wkoll minna li jitalmu jaħdmu wkoll ma' nies b'abilitajiet differenti.